Nukom il-lejla tajba. Nilqowkom għal xandira mill-Knisja tar-Rajt Tajjeb f'Taċċawla bil-Victoria Għawdex fejn se nwaslulkom il-Lezzjo Divina għar-rabaħat tal-Avvent. Illum is-Sibt 18 ta' Diċembru. Ninsabu fil-jiem ta' ferja privileġġjata illi twassalna lejn il-festa tat-twelid ta' Sidna Ġesu Kristu. Jum wara ieħor noqorbu ftit iktar lejn din il-ġrajja tal-inkarnazzjoni illi l-liturġija tfakkar u tgħix minn ġdid kull sena f'dawn il-jiem sbieħ li wasluna għal Miliet Imqaddes. Il-liturġija tal-lum tippreżentalna il-Vanġelu taż-żjara ta' Marija lil Elisabetta. Għalhekk ejjew niddawru mill-kelma ta' Alla għal dan il-ħadd waqt illi ma' Marija nistennew bl-akbar għoża lill-liben tagħha li se jitwieled mill-ġdid dal-miliet. L-Isqof Anton Tewma, l-Isqof ta' Għawdex se jmexxi din il-Lezzjo Divina illi se tkun animata bil-kant mill-Kor Djoċesan taż-żgħażagħ tad-Djoċesi ta' Għawdex. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu, l-imħabba ta' Alla u l-għaqda fl-Ispirtu Santu tkun magħkom il-koll. Nitolbu. Sawwab fruħna mulej il-grazzja tiegħek biex aħna li bitħabbira tal-Anġlu arafna li Kristu ibnek sar bniedem bil-passjoni u l-mewt tiegħu naslu fis-sebħ tal-qawmin mill-imwiet. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u miegħek jgħix u jsaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Kantaw flimkien l-Alleluja. F'dawk il-ġranet, Marija qamet u marret ħaffef lejn l-għolijiet f'belt tal-Ludija. Daħlet għand Zakkarija u selmet lil Elisabetta.
Malli Elizabetta semet lil Marija selmila, it-tarbija qabżet fil-ġuf tagħha u Elizabetta imtliet bl-Ispirtu Santu u nfexxet fajta kbira u qalet: Imbirka inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek. U minn fejn ġini dan li jom il-mulej tiġi għandi? Għaxara, malli smajt b'udnejja leħen it-tislima tiegħek, it-tarbija li għandi fil-ġuf qabżet bil-ferħ. Iva, ħinja dik li jemnet li seħ kull ma bat jgħidilha il-mulej. Il-kelma tal-mulej. Tifħir lilek Kristu. Nodu bil-qeda. F'dan ir-rabaħat tal-Avvent, il-Knisja tippreżentalna din ix-xena sabiħa. Din il-laqa bejn żewġ nisa ta' ġenerazzjonijiet differenti, waħda tfajla żagħżugħa ta' 14-il sena u l-oħra anzjana. Imma meta jiltaqgħu bejniethom tirradja il-ferħ, tirradja l-għena, jirradja l-paċi. Forsi meta inħarsu lejn il-familji tagħna, forsi anke lejn il-ġurnata tal-lum, lejn dak li għaddejna minnu, forsi anke biex wasalna sa hawnhekk u ġejna hawn il-lejla jew qegħdin insegwu minn fuq il-mezzi ta' komunikazzjoni. Forsi min jaf kemm taħbit, forsi min jaf kemm ġiri u kemm ġen. Il-ġurnata tagħna saret ippakjata mimlija. Il-Knisja tippreżentalna llum fir-rabaħat tal-Avvent xena li għandna bżonna. Paċi u għena fid-dar ta' Zakkarija. Paċi u għena fir-relazzjonijiet. Xena mimlija ħajja li tfur. Iż-żewġ ommijiet li jġorru f'ġufhom tarbija, li jitqanqlu bil-ferħ meta jiltaqgħu flimkien. Ejja nippruvaw nimxu pass pass ma' din ix-xena li jippreżentalna l-Vanġelu li għadna kif smajna. Ekbaw ċerti li kull wieħed u kull waħda minna meta noħorġu minn hawn se nħossu xi ftit, se nimtlew xi ftit b'din l-għena ta' Marija u ta' Elisabetta. Il-Vanġelu jibda propju f'dawk il-ġranet. Marija qamet u marret ħaffef lejn l-oljiet f'belt tal-Ludija. Daħlet fid-dar ta' Zakkarija u selmet lil Elisabetta. Dawk il-ġranet. Li ma ġranet. Dawk il-ġranet li fihom Marija kienet għadha kif semet il-kelma tal-Anġlu. L-Anġlu Gabriel. Ma ninsewiex ix-xena tal-annunċjazzjoni, ta' tħabbira li hija x-xena li tiġi dritt qabel l-istorja tal-Vanġelu tal-lum.
U jekk tiftakru l-anġlu lil Marija kien qalilha frażi fundamentali importanti. Kien qalilha Spiritu Santu mingħajr artiklu, Spiritu Santu jiġi fuqek. Jiġifieri l-Spiritu Santu kollu kemm hu jiġi fuqek. U l-qawwa tal-għoli tixħed id-del tagħha fuqek. U dak li jitwieled minnek ikun għaddejs. Din hija s-sentenza l-frażi ċentrali ta' tħabbira tal-Anġlu lil Marija. Għal xiex kien qiegħed jirreferi l-Anġlu Gabriel meta lil Marija qalla il-qawwa tal-għoli tixħed id-del tagħha fuqek. Kien qiegħed jirreferi għal dak li ġara fl-Antik Testament. Meta l-poplu huwa ħireġ mill-art tal-Eġittu u miexi fid-deżert, bordni li Alla stess tal il-Mosè waqqaf tinda. U f'din it-tinda poġġa l-arka tal-patt. L-arka li Alla stess kien qabbad lil Mosè biex jibni. Arka miksija bid-deheb. U meta poġġa din l-arka fit-tinda x'ġara? Sħaba għaddiet it-tinda, niżlet fuq it-tinda bħala prova tal-preżenza tal-glorja ta' Alla f'dik it-tinda. Il-kavott fit-tinda tal-laqa, fit-tinda tal-arka kien hemm il-preżenza ta' Alla. Fit-tinda tal-laqa qalb it-tinet l-oħra tal-poplu kien hemm jammar Jahwe, kien hemm jammar Alla. U allura meta l-Anġlu lil Marija qalla il-qawwa tal-għoli tixħed id-del tagħha fuqek, lil Marija kien qiegħed jgħidilha xi ħaġa kbira. Kien qiegħed jgħidilha li dik il-preżenza ta' Alla li kienet fl-arka tal-patt, il-poplu kien jemmen li Alla hu preżenti fl-arka tal-patt, dik issa m'għadix hemm, m'għadix fl-arka tal-injam miksija bid-deheb. Imma il-preżenza l-ġdida ta' Alla, l-arka il-ġdida ta' Alla, issa hija Marija. Għandna episodju mimli b'riferimenti għall-Antik Testament. Għandna episodju tas-sew sabiħ li ħalli f'kull wieħed u f'kull waħda minna dak li ħalla f'Marija u f'Eliżabetta. Għena u paċi. U x'tagħmel Marija? Mela dawk il-ġranet Marija tqum u tmur tħaffef lejn l-għolijiet. Tqum u titla, forsi traduzzjoni iktar preċiża ta' dik il-kelma tqum hija titla mhux biss minn Nazaret, għax Nazaret tinsab iktar fil-baxx mill-belt ta' Ġerusalemm. Imma titla għaliex? Għax biex tmur Ġerusalemm inti sejjer toqrob lejn l-għoli, sejjer toqrob lejn Alla. Fil-fatt kif tafu intom hemm uħud mis-salmi li jissejħu is-salmi tat-telat. Fraħt meta qaluli sejrin f'dar il-mulej, wieħed minnhom. L-iktar li kienu jikkantaw il-lowt huma sejrin lejn it-Tempju ta' Ġerusalemm, lejn l-għolja fejn jammar Alla. U allura meta Salluqa jgħidilna li Marija tqum, Marija titlaq propju minn Nazaret, mill-għolijiet ta' Nazaret u tmur lejn l-għolja ta' Sion, l-għola għolja fil-belt il-qaddisa Ġerusalemm. U tmur tħaffef, jgħidilna l-Vanġelu, tmur tħaffef. Għaliex tħaffef? Għax mimlija bl-Ispirtu ta' Alla. Enerġika Marija, għandha fija qawwa Marija, il-qawwa tal-Ispirtu Santu, il-qawwa li tiġi mis-smieħ tal-kelma. Kienet għadha kif semet il-kelma, semet lill-Anġlu kellima, semet il-kelma tal-Alla. U mimlija bil-kelma Marija tqum imqanqla, imħeġġa, tħaffef lejn l-għolijiet. Hekk jiġu quddiem għajnejja ix-xeni li tara meta tmur Ġerusalemm jekk xi ħadd minnkom qatt mar f'pellegrinaġġ. Meta l-lowt is-sibt wara nofsinhar ikunu sejrin jew ġejjin mis-sinagoga jew mill-ħajt fejn imorru jitolbu, mill-ħajt tat-tempju.
imorru jiġru u jiġru ura jiġru. Għaliex? Għax il-kelma talla hija attrazzjoni, il-kelma talla hija imbuttatura, il-kelma talla hija motivazzjoni, il-kelma talla tagħti lil bniedem li jismaħa tassew l-Ispirtu ta' Alla. U jekk aħna nimtlew bl-Ispirtu ta' Alla, ma nistgħux nibqgħu qegħdin, ma nistgħux nibqgħu reqdin. U tmur allura Marija fil-belt tal-Ludija. Mela ma rridux ninsew illi San Luqa qiegħed jippreżentalna lil Marija bħalli kieku kienet l-arka il-ġdida, l-arka tal-patt il-ġdid. X'kien fiha l-arka tal-patt il-qadim biex inkunu nistgħu nifhmu iktar x'qiegħed jifhem San Luqa bil-Vanġelu tal-lum, il-messaġġ li rid iwassal lilna llejla. Fl-arka kienu jinżammu 3 oġġetti, 3 affarijiet. Kien jinżamm l-ewwel qabel kollox il-bastun ta' Aaron li kien ifisser it-tmexxija s-saċerdozju. Aaron ir-raj, Aaron li kien hu Mosè. Imma mhux biss, kienet tinżamm ukoll reċipjent olla mimlija bil-manna tad-deżert. U kienu jinżammu fuq kollox it-twabel tal-liġi, il-kelma tagħna. U fuq din l-arka niżlet is-sħaba, f'din l-arka, f'din il-kaxxa hemm il-glorja tagħna. U jekk aħna nirriflettu ftit u nġebdu ftit l-immaġinazzjoni tagħna, ma nsibux bitqila biex naraw f'dawn it-3 oġġetti il-preżenza ta' Alla illum. Ġesu ir-raj, Ġesu ir-rappreżentat mill-baston, Ġesu li huwa l-qaddej, Ġesu dak li jagħti ħajtu, Ġesu li jħobb, ir-raj li jagħti ħajtu għan-naġa tiegħu, għan-naġġ tiegħu b'mod speċjali għal dik mitlufa. Imma mhux biss. Ir-reċipjent mimli bil-manna, bi ftit immaġinazzjoni, faċli naraw fih l-Ewkaristija, il-ħobs tal-ħajja. Ġesu innifsu f'kapitlu 6 tal-Vanġelu ta' San Ġwan iqabbel lilu nnifsu mal-manna, anzi jgħid mhux Mosè tagħkom il-manna fid-deżert, imma missieri jagħtikom il-manna fid-deżert, il-manna li hija jien. Min jiekol minn dan il-ħobs jgħix għal dejjem. Missierijietkom kienu l-manna fid-deżert u mietu, imma min jiekol minn dan il-ħobs jgħix għal dejjem. Jiena hu l-ħobs tal-ħajja. Imma hemm ukoll it-twabel tal-liġi, il-kelma ta' Alla. L-10 kelmiet illi kienu l-enerġija tal-ħajja tal-Lot, il-kelma ta' Alla illi hija l-enerġija tal-ħajja tagħna. U allura bir-raġun illi l-preżenza ta' Alla, sħaba ta' Alla, il-glorja ta' Alla tinżel fuq l-arka. Bir-raġun din l-arka tos fija il-preżenza tad-divin. U Marija hija din l-arka l-ġdida. Marija hi l-arka tal-patt il-ġdid. U x'jiġri? Daħlet fid-dar ta' Zakkarija u selmet lill-Elisabetta. Interessanti ħafna li għax jgħidilna b'mod sabiħ u b'mod ċar ħafna San Luqa illi Marija ma sellemx lil Zakkarija. Għalkemm tidħol fid-dar ta' Zakkarija, Marija issellem lill-Elisabetta. X'irid jgħidilna b'dan San Luqa? Ara taħsbu li huma dettalji li qegħdin hemmhekk mingħajr ebda raġuni. Ara taħsbu li sempliċement kienet żvista ta' San Luqa li jgħidilna li daħlet fid-dar ta' Zakkarija, hemm il-kelma oikon bil-Grieg fid-dar, aħna bil-Malti qiegħda daħlet għand Zakkarija. Imma traduzzjoni litterali daħlet fid-dar ta' Zakkarija u għandha tifsira għalfejn fid-dar. Il-kelma Zakkarija, zikkaron, tfisser Alla jiftakar. Alla jiftakar. Daħlet fid-dar fejn Alla jiftakar. U Alla jiftakar fiex, f'min jiftakar? Jiftakar f'Izrael. Id-dar ta' Zakkarija hija d-dar ta' Izrael, hija d-dar tal-poplu Ludi. Imma Marija issellem mhux lil Zakkarija, imma ssellem lil Elisabetta. Il-kelma Elisabetta Eli Sheva Ot
tfisser Alla tiegħi iżomm il-weda. Alla tiegħi iżomm il-weda. Alla jżomm il-weda. Issellem lill-Elisabetta. Alla iżomm il-weda tiegħu li jagħti l-paċi lid-dar ta' Iżrael, lid-dar ta' Zakkarija. Imma l-fejn Marija issellem lill-Elisabetta u mhux lil Zakkarija. Ma ninsewx li fil-bidu tal-Vanġelu ta' Salluqa bil-maqlub ta' Marija, Zakkarija isiba bitqila biex jemmen il-kelma tal-anġlu. Tant illi billi ma semax lanqas kien kapaċi jitkellem. Għax kapaċi jitkellem biss u jitkellem bis-sens min kapaċi jisma'. U jiġrilu Zakkarija li jimmuta, jispiċċa mingħajr kelma. Għaliex? L-istruttura, ir-riġidità, ir-ritwaliżmu tat-tempju, tas-saċerdozju jirrendu lil Zakkarija sterili, mingħajr il-kapaċità li jwellet, li jagħti l-ħajja, mingħajr il-kapaċità li jnissel il-ferħ. L-anġlu jidirlu waqt ir-rejt u kważi jaraħ żejjed. Għaliex? Għax ir-rejt huwa riġidu, ir-rejt huwa dak preskritt, ma nistax noħroġ la kelma law lanqas kelma lem minnu. Ma jismax lill-anġlu. Għad ikollok tarbija. Zakkarija ma jismax, ma jemminx u jimmuta. Min m'għandux l-ispirtu ta' Alla m'għandux jgħid, m'għandux jirrakkonta. Kemm iridu noqgħdu attenti. Illi ma nħallux l-istruttura, ma nħallux ir-riġidità tar-rejt, tar-ritwaliżmi joqtlu l-ispirtu, joqtlu l-enerġija li tagħti l-kelma tal-Alla. Mhux biss fil-ħajja tal-individwali, ma anke fil-Knisja in ġenerali. U għalhekk allura Marija issellem lill-Elisabetta dik illi kienet mimlija hi wkoll bl-Ispiritu Santu kif jgħidilni iktar tard il-Vanġelu. Dik li jemnet, dik li fiha kienet qed taġġor ħajja ġdida, kienet qed taġġor enerġija ġdida. Ara taħsbu li Salluqa isemmi l-kelma issellem hekk kombinazzjoni. Ibqgħu ċerti li mhux sempliċement bonġu. Imma l-kelma sellem hija l-kelma propju li aħna nistgħu nifhmu ħafna xalom, is-sellem, sliem, xalom. U l-kelma xalom tfisser ħafna. Xi tfisser il-kelma xalom? Il-kelma xalom fil-Salm 72 turina li hija l-abbundanza tal-ġid, l-abbundanza tal-ferħ, l-abbundanza tal-għena li qatt jista' jkun hemm f'post, f'dar, f'persuna, f'sitwazzjoni. Imma din il-kelma, is-sellem, dan is-sliem, jerġa' joħodna fl-Antik Testament. Għax fl-Antik Testament ġrat ġrajja tas-sew sabiħa. Propju marbuta dejjem mal-arka. X'kien ġara? Meta l-arka kienet insterqet mill-Filistej ftejt sekli wara Mosè, fi żmien David is-Sultan. Kien għamel f'moħħu dan is-sultan hekk importanti ta' Iżrael li jerġa' jġib l-arka lura, jisraqa mingħand il-Filistej. X'jagħmel? Imur f'dejn il-pjanura kbira ta' Sharon, pjanura kbira li minn qatt mar Iżrael jaf li hija fertili ħafna, sabiħa ħafna, illi fiha kien hemm 5 tibliet fejn kienu jgħixu l-Filistej. U jisraq jieħu din l-arka, anki wkoll għaliex din l-arka kienet qed nissel straġi qalb il-Filistej, kastigi minn hawn u minn hemm kif irrakkonta t-tieni ktieb ta' Samwel. U x'jagħmel David? Jieħu l-arka, jisraq l-arka, jieħodha. Imma hu sejjer biha din l-arka, jieqaf post jismu Kirjat Jearim. Illum il-post għadu hemm sal-ġurnata tal-lum tista' tarah jissejjaħ Abu Ghosh, 15 kilometru l-bogħod minn Ġerusalemm. U jwaqqaf din l-arka propju f'Abu Ghosh, f'Kirjat Jearim. U jpoġġiha f'dar ta' raġel li kien jismu Obed Edom. U f'din id-dar x'ġara. Kemm damet hemm f'din id-dar l-arka, u it-tieni ktieb ta' Samwel jgħidilna li damet hemm 3 xhur. Tinsewx l-aħħar tal-Vanġelu Salluqa jgħidilna li Marija damet 3 xhur għand Elisabetta. Kemm damet hemm l-arka fid-dar ta' Obed Edom x'ġara. Benedizzjoni kbira, ġejt kbir. Problemi jirrisolvu ruħhom. L-uċuħ tar-raba jagħmlu
kull tejb ta' wiċċ f'kull żmien, anke jekk kien barra minn żmienu. It-tieni ktieb ta' Samwel. U allura meta San Luqa jgħidilna li Marija selmet lil Elisabetta meta daħlet fid-dar tagħha, kien qiegħed jifhem dan is-sliem kollu. Għax din Marija issa hija l-arka l-ġdida, hija dik li ġor il-preżenza ta' Alla fija. U kif l-arka fid-dar ta' Obed Edom f'Kirjat Jarim, Abu Gosh, għamlet dak il-ġid kollu, nisted dik il-paċi kollha, dak is-sliem kollu, ix-xalom, hekk ukoll Marija fid-dar ta' Zakkarija, hekk ukoll Marija fid-dar tal-weda, Alla iżomm il-weda. U x'jiġri? Jiġri illi jgħidilna San Luqa kif isselmilha malli Elisabetta semet il-Marija selmilha, mena ma kienx tislima hekk sempliċement bonġu jew kif inti le, imma kienet tislima wisq iktar profonda, ix-xalom, lena il-ġejt l-iktar possibbli li jista' jkollu l-bniedem fid-dinja, hekk tfisser il-kelma xalom. Hekk tfisser il-kelma xalom. Meta Elisabetta tisma' lil Marija sselmilha it-tarbija, jgħidilna l-Vanġelu taqbes fil-ġuf tagħha. U x'irid jgħidilna hawnhekk San Luqa, jerġa' joħodna l-Antik Testament San Luqa. Għaliex? Għax meta David jipprova jieħu l-arka mid-dar ta' Obed Edom wara 3 xhur li damet hemm f'din id-dar u jaħodha lejn Ġerusalemm, David jagħmel festa kbira. Iqassam l-ikel lin-nies kollha li kienu jakkumpanjaw dik il-purċissjoni, ma mhux biss. David jibda jisfen qudiem l-arka, tant li saħansitra l-mara tiegħu Mikol kienet waħda mit-tfal ta' Sawl tistmerru lil David għax tgħidu li tilef id-dekor tiegħu, tilef id-dinjità tiegħu ta' sultan, tant kemm żifen, tant kemm intilef flena fil-ferħ qudiem il-preżenza ta' Alla, qudiem il-preżenza ta' Alla, Alla kull fejn ikun inissel il-ferħ. U bir-raġun allura San Luqa jippreżentana lil Ġwanni jaqbes fil-ġuf ta' Elisabetta kif jagħmel David quddiem l-arka tal-patt, quddiem il-preżenza ta' Alla. U xtejtilha Marija, xtejtilha Elisabetta lil Marija. Imtliet bl-Ispiritu Santu Elisabetta. Il-kelma imtliet bl-Ispiritu Santu hija titturina li Marija ġiet infawra bl-Ispiritu Qaddis. Bħal meta aħna ngħidu bil-maqlub u hekk. Dak għandu fih xitan, dak ġie possessat minn spiritu ħażin. Issa bil-maqlub, dejn Elisabetta ġiet posseduta minn spiritu tajjeb, mimlija bl-Ispiritu Qaddis, kull kantuniera ta' ġisimha. Il-persuna sieħa kollha kemm tagħha u tinfex fajta kbira. U hawnhekk l-istess Elisabetta tirritorna l-Antik Testament. Tirritorna żewġ xeni importanti mill-Antik Testament. Imbirka inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek. Li min huma dawn ix-xeni? L-ewwel Ġael fil-ktieb tal-imħalfin. Debora li kienet waħda mill-imħalfin kienet qed taffaċċja problema. Għaliex? Għax kien hemm ġeneral Sisara li dan kien qiegħed jaqret bil-mod il-poplu Ludi bis-soldati tiegħu. Ġael din il-mara Lija. Sisara jaħrab waqt battalja u jispiċċa fil-kamp fit-tinda ta' Ġael. U Ġael x'tagħmel? Ġael tisqih il-ħalib, tisqih l-imbejt, jisker. U waqt li kien rieqed twaħħallu f'nasu musmar tat-tinda u tħawlu s-samru mal-art. X'jagħmlu l-Lot meta tiġri xi ħaġa bħal dejn? X'jagħmlu l-Lot? Jimtlew bil-ferħ. Għaliex? Għax l-għadu inqeret, l-għadu tal-Lot issa mirbuħ. U allura lil Ġael jgħidula imbirka inti fost in-nisa. Imma hemm storja oħra wkoll fejn għandna mara oħra Ġuditta, il-ktieb propju li jġib isimha l-ktieb ta' Ġuditta. U anke din il-mara taqta ras Oliferne wara li jagħmlu ikla kbira biex teħles lil poplu tagħha. U anki hawn is-saċerdot lil Ġuditta jgħajjat u jsejħilha imbirka inti fost in-nisa ta' Ġerusalemm. U allura Elisabetta meta għandha lil Marija qudiema, Marija li hija l-arka tal-patt,
Marija li ġor fija l-ħajja, li ġor fija l-ferħ, li ġor fija l-Alla, li ġor fija l-glorja ta' Alla. Marija bil-persuna tagħha hija wkoll il-qerda tal-ħażen, il-qerda tan-negattività, il-qerda tal-kompetizzjoni, il-qerda tal-mibeda, il-qerda ta' dnub, il-qerda ta' dak li jagħmel ħsara lil bniedem. Għalhekk Marija ssejħilha, imbierka inti fost in-nisa u imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek. U tkompli Elisabetta, u hawnhekk ukoll terġa' ġib vers ieħor mill-Antik Testament. Minn fejn ġini dan li jom il-mulej tiġi għandi? Jgħidilna t-tieni ktieb ta' Samwel li dakinhar David, propju dakinhar ta' dik il-purċissjoni meta kien qiegħed jieħu l-arka lejn it-Tempju ta' Sion, lejn it-Tempju ta' Ġerusalemm. Dakinhar David ħassruħu beżan quddiem il-mulej u qal: kif jista' jkun li l-arka tal-mulej tidħol għandi? Kemm sabiħa din in-nisġa li jagħmel l-Evanġelista bejn il-ġrajiet tal-Antik u l-ġraja tal-Ġdid Testament, imma kemm tkun isbaħ in-nisġa li rnexxilna nagħmlu aħna bejn il-kelma tal-Alla u l-ħajja tagħna. Kieku aħna wkoll kull wieħed u kull waħda minna insiru b'xi mod l-arka tal-Patt il-ġdid, inkomplu dak li bdiet Marija. Meta kull wieħed u kull waħda minna nilqgħu fina lil mulej Ġesu. Li ġara sfortunatament fil-Knisja kien illi sal-Medjuevu, sal-1400-1500, sal-Konċilju ta' Trentu, l-insara kull nisrani kien meqjus bħala Ġesu Kristu ieħor. Bħala Ġesu Kristu ieħor. Tgħidu lillum għadu x'hekk, iwa għadu hekk ukoll, imma binqas enfasi minn dakinhar għaliex. Għax minn dakinhar il-qudiem il-fatt illi bdejna nżommu l-Ewkaristija biex tiġi adorata, kważi Ġesu bdejna nħalluh fil-Knisja. Ma baqax iktar fil-persuni ta' madwarna, ma bqajniex inħossu aħna li aħna Ġesu, ma bqajtx jien nara fija foħti lill-istess persuna ta' Ġesu, lill-istess arka tal-Patt. U minkejja li rkuprajna, li skoprejna l-adorazzjoni, l-qima, però ġratilna waħda, illi għalaqna lil Ġesu, riservajna lil Ġesu għal ċertu postijiet, il-post tal-Knisja, il-post tal-Kappella, il-post tal-Tabernaklu. Le, aħna niġwaw fil-Knisja mhux biex insibu lil Ġesu. Aħna niġwaw fil-Knisja biex niftakru lil Ġesu qiegħed f'kull wieħed u f'kull waħda minna. Aħna niġwaw fil-Knisja biex niġġeneraw lil Ġesu li qiegħed fina. Tkun wisq riduttiva, sempliċi. Jekk aħna nagħlqu lil Ġesu, naqflu lil Ġesu fi ftit spazju, naqflu lil Ġesu f'tabernaklu. Aħna niġwaw biex nieħdu lil Ġesu, biex niġġeneraw lil nfusna fih, biex ngħixu ta' Kristjani ta' Ġesu fil-ħajja tagħna ta' kuljum, fis-sitwazzjonijiet sbieħ u koroħ li niltaqgħu magħhom fl-istorja tagħna. U allura David mimli blaġeb idur lejn Alla u jgħidlu minn fejn ġieli dan illi l-arka tal-Patt, illi l-arka issejr xi ħaġa li qiegħda tagħmar miegħi, tagħmar fid-dar tiegħi. Għaxara tkompli Elisabetta, ma li smajt f'udnejja leħli t-tislima tiegħek, it-tarbija li għandi fil-ġuf qabżet bil-ferħ. Hawnhekk għandna riferiment ċar għal dak li tagħmel il-preżenza t'Alla fina, f'kull wieħed u f'kull waħda minna. Meta aħna l-kelma nisimgħuha tassew, meta aħna l-Ewkaristija li nirċievu ma norbtuhiex man nofsija 3/4 li nagħmlu fil-Knisja, meta aħna ċ-ċelebrazzjonijiet li ngħixu isiru parti mill-esperjenza tal-ħajja tagħna tant illi l-imħabba ta' Ġesu li nirċievuha nibqgħu nħadmuha u neżerċitawha fil-ħajja tagħna ta' kuljum. U hekk il-bastun ta' Aron l-imħabba, il-manna l-Ewkaristija u t-twabel tal-liġi l-kelma isiru mhux biss xi ħaġa li aħna mmorru nakkwistaw jew mmorru nġibu jew mmorru naraw x'imkien, imma jsiru parti mill-esperjenza tal-ħajja tagħna. Isiru aħna. Kemm sabiħa din ix-xena ta' Marija u Elisabetta flimkien, imdawrin imgeżrin fl-Ispiritu Santu,
Ippruvaw immaġinaw kieku relazzjonijiet fil-familja, kieku relazzjonijiet fuq ix-xogħol, kieku relazzjonijiet bejnietna, ikunu relazzjoni bejn Ġesu li jikber fija u Ġesu li jikber fejk. Din hija l-umanità l-ġdida. Dawn huma l-Kristjani, dan hu dak li mitlub minna. Il-bqija huwa importanti imma mhux essenzjali. Aħna Kristjani għaliex? Għax l-Ispirtu Talla issiġillana bl-identità tal-iben. L-Ispirtu Talla issiġillana bil-profezija, issiġillana bil-karità u issiġillana bil-qdusija. Kull wieħed u kull waħda minna aħna msejħin biex inħobbu lil Ġesu li hemm fl-ieħor jew fl-oħra. M'hemmx imħabba ikbar minn dejn fuq livell prattiku konkret. Meta jien nixtieq li Ġesu jikber fejk, meta jien nixtieq narak tikber iktar f'Ġesu u li Ġesu jikber iktar fejk. Din hija l-ogħla tip ta' mħabba. Dan hu l-ogħla mod ta' kif aħna nistgħu nixtiequ ġejt veru lil xulxejn, ta' kif aħna nistgħu nixtiequ ix-xalom tas-sew lil xulxejn. U ma ninsewx illi kollox telaq minn hawn. Iva, ħinja dik li jemnet li jseħħ kull ma bad jgħidilha l-mulej. Ikun minni skont kelmtek. Ma ninsewx li kollox telaq mill-aċċettazzjoni, mill-fiduċja, mis-smieħ tal-kelma tal-Anġlu, mis-smieħ tal-kelma tal-Alla. Meta aħna nisemgħu din il-kelma ta' Alla, u nħalluha tgħix fina, u nħalluha toħroġ minna fir-relazzjonijiet ta' bejnietna, ibqgħu ċerti li din l-esperjenza ta' Marija u Elisabetta tista' ssir l-esperjenza tagħna. Ekku aħna wkoll ma' Marija nkunu nistgħu ngħidu ruħi tfaħħar il-kobor tal-mulej, ruħi tfaħħar il-kobor tal-mulej u l-Ispirtu tiegħi jifraħ f'Alla is-Salvatur tiegħi.
ma'kom, iberikkom, iħariskom, Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Amen. Jekk Alla jrid niltaqgħu għal-lezzjo divina ta' qabel l-Epifanija. sabiħ li jitkellem dwar din it-tarbija li l-qalb tagħna l-kol qiegħda tistenna b'tama kbira f'dan iż-żmien dawn l-aħħar ġranet tal-avvent li wasluna għal festa tal-miliet, nagħlqu din ix-xandira tar-raba lezzjo divina għal dan iż-żmien qaddis tal-avvent għal rabaħat immexxija mill-isqof ta' Għawdex Anton Tewma. Kif smajtu li l-isqof innifsu iħabbar, sejrin nerġgħu natukom appuntament għal lezzjo divina ta' qabel il-solennità tal-Epifanija, ġifieri fil-bidu ta' Jannar, sakemm niltaqgħu dakinhar inħeġġukom biex tkomplu titolbu bil-kelma ta' Alla permezz tas-sussidju illi d-Djoċesi ta' Għawdex ħejjiet u li tistgħu dejjem taċċessawh minn fuq laikos.org fejn issibu diversi riżorsi oħrajn għal dawn iż-żminijiet tal-Avvent u l-Miliet. Intant aħna minn qalbna fisem il-direzzjoni u l-Uffiċċju tal-Komunikazzjoni fih dan il-Kurja Djoċesi ta' Għawdex nixtiequlkom minn qalbna il-Miliet it-tajjeb.